Wara li l-ħamis li għadda ħareġ ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika li kixef kif 4 ministri Silvio Xkembri, Aaron Farrugia, Ian Borg u Edward Cicluna għamlu użu ħażin mill-fondi pubbliċi. Diskussjoni dwar dan is-soktat anki fuq NetLive bil-kap esekuttiv tal-Avin Malta Chris Perregin jagħti dettalji tal-flus li possibilment intefqu. Nefqu 55 months 1.2 million euro fuq Facebook boosts biss. Dan jammonta l-24,000 euro, 24,000 euro fix-xahar. Tul l-intervista, Perregin qal li ġejna f'sitwazzjoni fejn il-qarrejja qed ikunu żgwidati. Ġejna f'sitwazzjoni fejn il-qarrejja tagħna jaraw li l-post huwa sponsored minn Joe Borg pereżempju u mhux mill-Ministeru tal-Standards biex nagħtu eżempju. Issa l-Ministru Joe Borg dan tajjeb ħafna għax qed ikun net jidher jisu hu ħallas għall-inizjattiva tal-Gvern u r-reklamar tiegħu jgħinu fil-polls fil-kostitwenza tiegħu. Imma taxpayer jew anke għal min joħroġ pereżempju fuq l-istess distrett tal-Ministru ma narawx li huwa ġust. Chris Perregin spjega għaliex l-Aġenzija li jmexxiju talbet din l-informazzjoni u għaliex intalbet li ssir l-investigazzjoni mill-Kummissarju Hizler. Ngħid regoli hemm lok qawwi ta' abbuż fej fondi pubbliċi qegħdin jintużaw għal skopijiet personali tal-Ministri. Bażikament qed jonfqu l-flus tal-poplu fuq il-platforms personali tagħhom by design, jiġifieri hekk by design għax huma m'għandhomx il-Facebook pages tal-Ministeri, għandhom Facebook pages biss tal-Ministri, u aħna naqblu li this is a misuse of public funds. U insista li jeħtieġ li din l-informazzjoni tibqa' tiġi segwita. Aħna naraw li this was at the end of the day rebħal għal sens komun. Imma li importanti tkun followed up by concrete action. Fl-aħħar jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalisti Rendelija qal il-Ministri għandhom iżommu l-irwoli tagħhom ta' membri parlamentari u membri ta' partit politiku totalment separati fil-waqt li talab ukoll biex il-Pulizija tinvestiga dan l-abbuż ta' fondi pubbliċi mingħajr dewmien. It-tnejn fil-Parlament il-Ministri tal-Gvern baqgħu totalment siekta dwar dan l-iskandlu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista insisti li l-membri tal-Kabinett iridu jroddu lura il-flus li serqu.